Għal darba oħra il-poplu Malti se jerġa' jkollu l-opportunità jgawdi il-Festival Popolari Zigużajk, Festival Internazzjonali tal-Arti b'diversi attivitajiet edukattivi organizzati għat-tfal u għall-istudenti. It-tfal naħseb li għandhom show li ħajtihom pjaċir kbir, jiena nimmaġina meta kont tifla kont inħobb dal-affarijiet, għandhom show bid-dwal, ħajkun hemm ħafna dwal jixelu, singt mal-mużika, il-mużika hija kollha oriġinali min-nies il-kru n-nies ta' Zigużajk li rawa. Qed jgħiduli li anke l-adulti qed toġobhom. Jiġifieri l-parents għandhom xi ħaġa x'toġobhom ukoll. Jiġifieri nistidinkom u nħeġġixkom bil-qalb biex tiġu u tieħdu pjaċir taraw ix-show tagħna. Għal din is-sena l-Festival Zigużajk se jwassal diversi wirjiet artistiċi fejn l-udjenza mhux tal-li mistiedna tattendi għal dawn l-attivitajiet iżda se tkun qed tinħassu koll l-esperjenza diretta mal-atturi, iż-żeffiena u l-kantanti parteċipanti. Madankollu dan ma jfissirx li biex tgawdi dawn l-wirjiet artistiċi trid bil-fors tattendi fiżikament. Hekk kif għal din is-sena l-Festival Zigużajk se jkun qiegħed ixandar il-wirjiet b'mod virtwali madwar 7 attivitajiet pjanati fuq pjattaforma diġitali. L-attivitajiet tal-festival bdew il-ġimgħa bl-ewwel wirja artistika bl-isem tal-aħħar siġra. L-attivitajiet ta' Zigużajk jibqgħu għaddejjin sad-29 ta' Novembru.